Għalkemm Bernard Gregg bidel il-pożizzjoni u issa qed jgħid li kontra r-riforma proposta fil-liġi tal-kannabis huwa xorta waħda jrid il-mertu dwar din ir-riforma meta mistoqsi dwar kif issa qed imur kontra abbozz ta' liġi li fil-passat kien qal li l-Gvern ikkopjah dwaru huwa tax jifhem li jrid il-mertu għal punti mill-abbozz li skontu huma tajbin. Hawnhekk int kont qed li kkupjawk, allura inti kontra l-proposta tiegħek stess? Hawnhekk tara, kkupjawk inti. Allura kontra l-proposta tiegħek stess? Dak li propona l-Gvern fl-abbozz kellu iva xi punti li fil-fatt jien indikajt li huma f'direzzjoni li tista' tgħin. Artiklu fuq il-Malta Today il-ħadd irrapporta kif fil-laqgħa tal-grupp parlamentari kien hemm deputati li ċanfru lil Bernard Gregg għal mod ta' kif qed jimxi. L-artiklu rapporta ħasla li qala Bernard Gregg minant id-deputat Mario Gallia li spiċċa jfakru kif Gregg mhux membru parlamentari elett mill-poplu iżda ġie co-opted. Dwar dan staqsejna lil Bernard Gregg innifsu iżda għal din il-mistoqsija huwa ma kellux tweġiba. Tikkonferma li kien hemm deputati tiegħek li ma qablux ma' mod kif qed tmexxi li ċanfruk? Staqsejna wkoll l-eks kamp nazzjonalista Adrian Delija dwar ir-rebus li qam fil-laqgħa tal-grupp parlamentari b'Delija ma jiċħaġġ. Ferma li kien hemm minn deputati li ċanfru l-Dr. Bernard Gregg għal mod kif qed jimxi mal-grupp parlamentari politikament. Kif għatlek qabel minix sa nitkellem fuq dak li jkun tal fil-grupp parlamentari ma naħsibx li huwa prudenti. Id-deputat nazzjonalista Herman Schiavone ukoll qalilna li l-laqgħa tal-grupp parlamentari kienet waħda imqanqla sew. Naħseb kellna diskussjoni tajba, imqanqla wkoll.